60% ta' dawk li javviċinaw lill-Enemalta l-iskema ta' regolarizzazzjoni fejn jidħol serq ta' dawl kienu relatati mal-kummerċ. Il-bqija kien serq minn djar residenzjali. Sar dan il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Fredrika Zoppardi. L-inġinier tkellem fl-aħħar tal-perjodu ta' 6 ġimgħat li matulhom persuni kienu mistiedna jersqu minn jeddhom ant il-korporazzjoni jekk kellhom jew kienu jafu b'meters imbabsa jew metodi oħra ta' serq ta' dawl. Ikkonferma li daħlu aktar minn 400 applikazzjoni. Persuni sa issa jew sal-bieraħ li huwa indikat li se jkunu qegħdin jibbenefikaw minn din l-iskema hemm madwar 430. Dawk li resqu minn jeddhom u ammettew li babsu smart meter se jkollhom iħallsu tad-dawl li serqu u multa, iżda mhux se jittieħdu l-qorti. Il-kamp eżekuttiv tal-Enemalta stqar li l-pieni għal min se jkun qed jinqabad b'serq ta' dawl se jihraxu. Ma kienx bis-serq mill-ismart meters li ġie rrapportat lill-Enemalta. Zoppardi stqar li grazzi għall-iskema ta' 6 ġimgħat tal-Enemalta saru jafu b'aktar metodi ta' serq ta' dawl. Nafu li jeżisti serq ieħor u li aħna s'issadna ma morniex hemmhekk, għandna informazzjoni li ovvjament kif qed qabel se nkunu qegħdin nevalwawha u mhux esklus li fil-ġranet li ġejjin se nkunu anki qegħdin naqbdu nies oħra li qed jiżirqu. Permezz tar-regolarizzazzjoni tal-ismart meters imbabsa, l-Enemalta mistennija tirkupra 10 miljun euro.